L-Awtorità tal-Ippjanar fl-aħħar sentejn u nofs daħlet ma' 11,000 applikazzjoni għal permessi ta' regolarizzazzjoni ta' binjiet li għal xi raġuni jew oħra ma kinux konformi mal-permessi meħtieġa. One News tkellem ma' Melkin Ferriġġi, uffiċjal mill-Awtorità tal-Ippjanar, fejn qal ukoll li mindu daħlet l-iskema fis-seħħ f'Awwissu tal-2017, l-Awtorità daħlet ma' 23 miljun euro minn dawn l-applikazzjonijiet. Il-flus li ddaħlu qed jintużaw fost oħrajn għall-iskema Ir-Restawra Darek. L-Awtorità b'kollox globalment mill-bidu tal-iskema ddaħlu fuq 23 miljun. 10 miljuni minnhom iddaħlu mill-applikazzjonijiet tas-sena l-oħra l-2018 u minn da somma globali kien hemm skema għaddejja wkoll ta' Restawra Darek li minnhom tnefqu xi 18 miljun. L-iżjed parti komuni li ntalbet regolarizzazzjoni fuqha kienet il-btieħi hekk kif l-istess żmien li daħal l-avviż legali ta' din l-iskema daħlet emenda fil-liġijiet tas-sanità. Btieħi interni meta jkollok bitħalija ħafna iżgħar minn dik li kienet irrikjedi l-liġi sanitarja kemm ta' dak iż-żmien kif ukoll ta' żminijiet sewwa għax kien hemm ukoll emenda fil-liġi tas-sanità fl-2016 u kif ukoll btieħi ta' wara. L-iskema tolqod biss dawk il-binjiet li nbnew qabel Awwissu tal-2016. Dat-tip ta' żvilupp irid ikun isseħħ qabel Awwissu tal-2016. Sewwa għax dika ġiet regolarizzata ma meta ħarġet ovvjament l-avviż legali stess. Irid ikun hemm xi tip ta' prova kif tajt l-avviż legali wkoll li x-xogħlijiet saru qabel. L-Awtorità għandha mezzi wkoll kif biex tikkonferma da xi kultant mhux dejjem faċli, sintendi. Ħafna minn dawn l-applikazzjonijiet saru sabiex il-binja ssir konformi mal-liġijiet ħalli bekk tkun tista' tinbih jew tintiret. Kull applikazzjoni tiġi sottomessa minn perit. Wieħed għandu dejjem jirrikorri għand perit, ħafna minn dawn l-iżviluppi l-applikazzjonijiet skużani jsiru biex jindirizzaw ukoll fejn hemm kontratti jridu jsiru kontratti u biex taqla minn sitwazzjonijiet ċertu trasferiment ta' proprjetà li tul iż-żmien kienu tweħħlu minħabba li ma bl-ebda mod bil-liġijiet li kien hemm tal-ippjanar ma setgħu b'xi mod jew ieħor jiġu regolarizzati. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.